Il-kawza li fetaħ il-kap tal-Partit Nazjonalista Idrin Delija sabiex l isptarijiet pubbliċi jittieħdu lura mill-poplu kella tiġi differita wara li l-avukat ta' Vitals Global Healthcare ma tfaċċax. Il-kawża kella tibda tinstema fid disa ta' disata fil-prima ura tal-qorti ċivili qudiem l-imħallef Silvio Meli, iżda wara li kien imsejjaħ diversi trabi, l-avukat ta' Vitals David Meli baqa' madex bil-qorti ma oħra ħlif li tiddifferixxi l-każ għall ta' Mejju. fit ta' il-kap tal u l-Partit nazjonalista id-drinda li jafetax kawza biex l-isptar salluqa, l-isptar kering u l-isptar ġenerali ta' li inataw li l-Vitals Global Healthcare inataw l-ura l nis Min barra fil-konfront tal-VGH il-kawza mfetħet kontra l-Prim-Ministru Joseph Muscat, l-Avukat ġenerali, l-Autorità tal-Artijiet u l-Molta Industrial Parks. Adrian Dalija għalli l-oppozizjoni se titlop il-qorti t-dikjara il-kontrat li l-gvern laburista firma ma s anonimi ta' Vitals Global Healthcare wara li dawn tal-axħar monorawx l-obligi kontratuali ta' F F'Diċembru jadda l-operat tal-isptarijiet għaddan til-kumpanija Steward fin asmin sentajn minn kontrat ta' 30 sena u iktar Vitals għadu 50 miljon euro. Kull ma dawn il-sentajn kienet itħaffir ta' hofra kbira bis l-isptar ġenerali ta' Jason l-Avukat Viktorja Boteġieġ mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali qed tidher għall-Prim Ministru, l-istess Avukat Ġenerali u l aġenzijiet tal-Gvern, u l-Avukat David Meli qed tidher vgh